Sal-aħħar ta' Marzu ta' dis-sena l-ammont ta' vetturi liċenzjati kien jammont għal 375,041, numru li jfisser żieda ta' 3.7% meta mqabbel mal-istess kwart tal-2017. Ċifri provduti minn Transport Malta juru li 78.3% kienu karozzi tal-passiġġieri, 13.6% kienu vetturi kummerċjali, filwaqt li 7% kienu muturi, quadricycles u ATVs. F'istqarrija, l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li fl-ewwel 3 xhur tal-2018 ħarġu 6,573 liċenzja ġdida. Il-maġġoranza ta' dawn, jiġifieri 76.4%, kienu għal karozzi tal-passiġġieri, filwaqt li 11.6% kienu għal vetturi li jġorru l-merkanzija. Intant, 2,871 mill-liċenzji ġodda kienu għal vetturi ġodda u 3,702 l-oħra kienu għal vetturi użati. U stmat li 73 vettura kienet liċenzjata kuljum fl-ewwel kwart tal-2018. Barra minn hekk, 7,531 vettura tneħħew minn fuq it-toroq Maltin. Minn dawn 39% reġgħu tpoġġew għal beħ, 30.8% kienu skrapjati u 28.1% ġew iggaraxxjati. Miċ-ċifri tal-NSO joħroġ ċar li l-magna preferuta hija dik petrol, hekk kif 60% tal-vetturi kollha fil-Gżejjer Maltin għandhom din it-tip ta' magna. 39% għandhom magna diesel, filwaqt li huma biss 0.5% li jaħdmu bl-elettriku jew hybrid.